Fit-tmiem tat-tieni gwerra dinjija, is-sitwazzjoni politika kif ukoll dik militari ma kienx daqshekk kalma. Kien hemm diversi laqgħat u ftehim bejn pajjiżi. Fil-fatt, qabel ma ntemmet il-gwerra kompletament, kien hemm laqgħa li saret f'Malta bejn Churchill u Roosevelt. Dawn iltaqgħu hawn biex ikunu jistgħu jiftehmu kif se jitkellmu u jitrattaw ma' Stalin fil-laqgħat li kellhom isiru f'Jalta. Wieħed jista' jgħid li din kienet il-laqgħa li tat bidu għall-Gwerra l-Bierda. Għaddew is-snin u l-awtoritajiet inbidlu. Is-sitwazzjoni politika u ekonomika komplet tinbidel. U minħabba f'hekk kien inħass bżonn ta' bidla radikali. Min jaf kemm kienu jsiru laqgħat sigriti bejn uffiċjali qabel mal-kapijiet taż-żewġ superpotenzi ftehmu li jintaqgħu f'post newtrali. Dan seħħ wara li kien waqa' il-Ħajt ta' Berlin, simbolu ċar tal-Gwerra Bierda, kif ukoll tal-qasma li kien hemm bejn iż-żewġ naħat tal-Ewropa. Kien żmien li l-istess awtoritajiet ridu jieħdu deċiżjonijiet iebsa, iżda fl-istess ħin kuraġġużi. Saru diskussjonijiet dwar fejn setgħu jiltaqgħu u l-post magħżul kien Malta. Din il-laqgħa seħħet f'Diċembru tal-1989. Jidher li apparti li jiltaqgħu il-potenzi tal-Lvant u tal-Punent, in-natura ħasbet li tkun preżenti wkoll. Il-maltemp li kien hemm dakinhar kien ilu ma jseħħ. Jidher li l-istess qawwa tan-natura għarfet li kien mument partikolari li bil-fors riedet li tkun preżenti. Il-laqgħat li saru kienu meqjusa bħala it-tmiem tal-Gwerra Bierda. Biex xieraq li ħasbu ħalli jitwaqqaf mafkar f'post pubbliku f'Birzebbuġa. Hekk jew hekk, iż-żewġ bastimenti li suppost kellhom jintużaw biex isiru l-laqgħat fuqhom kienu ankrati ftit il-barra minn din il-bajja. Ir-Russi kellhom il-cruiser Slava, fil-waqt l-Amerikani kellhom il-cruiser Belknap. Iżda minħabba l-maltemm kbir li jinqala, it-taħdidiet u l-laqgħat saru fuq il-bastiment Russu Maxim Gorki. Il-mafkar huwa sempliċi, xogħol tal-artist Marco Cremona. Fin-nofs naraw pilastru bil-ġebel tal-qawwi ta' Malta, maqtugħajn rettangolari u mtellajn fuq xulxin. Mad-dawra tagħhom imbagħad naraw struttura li l-forma tagħha tissimbolizza idejn li qed jingħaqdu f'tannieqa. Anke l-kitba li hemm fuq lapida jew wkoll sempliċi. Hemm murija l-ismijiet taż-żewġ kapijiet u d-dati tas-Summit ta' Malta. Aktar l-isfel hemm miktub tmiem il-Gwerra Bierda. Taħt dawn il-kliem bil-Malti hemm ukoll bl-Ingliż kif ukoll bir-Russu. Mafkar ferm sinifikanti, għax fih naraw kif l-artist irnexxielu jirrappreżenta dan l-avveniment hekk importanti. Dan il-mafkar ġie inawgurat mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dr. Edi Fenech-Adami. Waqt l-istess ċerimonja kien hemm ukoll preżenti l-Ambaxxatur Sovjetiku u rappreżentat tal-Ambaxxata Amerikana. Dan huwa mafkar li jfakkar mument hekk importanti fl-istorja politika moderna tad-dinja.